Lażru fi Kristu sab il-ħajja oriġinali tiegħu. Allura din tfisser xi ħaġa dwar il-ħajja spiritwali tiegħi. Din il-ġraja donna qed tgħidilna bil-bżonn u bil-weda tat-trasformazzjoni jew bidla totali tagħna. Permezz ta' Kristu ġewwieni nistgħu nqumu mill-mewt billi nsibu il-ħajja oriġinali tagħna u ngħixu biss fin-nifs ta' Alla fina. Lil Marta oħt Lażru li miet, Ġesu qalilha ħuk jerġa' jqum. Qaltlu Marta jien naf li jerġa' iqum fil-qawmien mill-imwiet fl-aħħar jum, iżda Ġesu qalilha li ma kienx qed jirreferi għall-ġenna ta' l-aħħar żminijiet. Allura qalilha bil-leħen tal-verb etern, jiena hu il-qawmien u l-ħajja. Klement tal-Ixandra, wieħed mill-missirijiet bikrin tal-Knisja, kien jgħid araw li ħadd ma jwaqqaf fi ħsibietu il-verb li ma jmurx ikun qed jiddisprezza lilu nnifsu mingħajr ma jkun jaf. Kristu ġewwieni fin-natura tagħna stess huwa l-aċċess li għandna għal ħajja divina. Il-ħajja divina tagħna. Il-ġenna, il-kelma li nużaw għal dan l-istat, hija eterna, jiġifieri hija lilin miż-żmien, iżda tiġbor fiha iż-żmien u tibda issa. Eckhart, Assiż Dominikan tas-seklu 13, jgħid ir-ruħ hija min-natura tagħha magħmula għall-ġenna u Alla huwa l-wirt tagħha skont il-liġi. Donnu qed juri b'subgħih l-istess meravilja fin-natura tagħna, il-mistiku Nisrani Thomas Traherne jgħid din il-glorja u dan l-unur illi bih il-bniedem huwa inkurunat għandu jaffettwa lil kull bniedem illi jħossu grat, bena u ferħ ta' smewiet. U dan aktar u aktar għaliex huwa il-wirt propju u ewlieni ta' kull bniedem. Il-glorja li hija fik u fija hija tant divina illi id-Dominikan Eckhart seta' jgħid ukoll il-pura verità hija illi Alla ma jistax jagħmel ħlief li jożna bħalli kieku in-natura divina ta' Alla tiddependi minn dan bħalma fil-fatt huwa il-każ. Il-mistika Nisranija Mechtilde ta' Magdeburg tgħidilna biex ninfetħu kompletament tal-possibilità tal-qawmien tar-riżurrezzjoni f'din il-ħajja stess. Qalet hekk: dik it-talba li wieħed jagħmel bil-qawwa tiegħu kollha tkun talba effettiva ferm. Din tibdel il-qalb morra f'qalb ħelwa, qalb imnikta f'qalb ferħana, qalb fqira issir għanja, qalb bla għaqal tintela erf, qalb beżżija tintela qawwa, qalb marida tfieq, qalb qamja issir tara, qalb birda tintela ħeġġa. Talba bħal din tiġbed lil Alla l-isfel għal ġodin il-qalb żgħira, timbotta il-qalb imġewħa il-fuq lejn il-milja ta' Alla, iġġib flimkien żewġ maħbubin, Alla u r-ruħ, f'post tal-għaġeb fejn jitħattu bil-bosta dwar l-imħabba.